Il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MU MN reġistrat tirwim industrijali mad-Direttorat għan-Nisu l-Standards fiħdan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Dan għaliex membri tal-MU MN li jaħdmu shift ta' aktar minn 9 sigħat iċċaħdu mill-ammont li suppost ingħataw tal-IF relatat mal-festi pubbliċi skont kif dikjarat mill-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna fid-diskors tal-Budget f'Novembru li għadda. L-MU MN iddikjarat li ilha aktar minn 4 xhur tiddiskuti din il-kwistjoni mal-Gvern iżda minkejja dan ma ntlaħaq l-ebda ftehim. Fi stqarrija affirmata mis-Segretarju Ġenerali tal-MU MN, Colin Gallia, jitfakkar li l-Partit Laburista fil-manifest elettorali tiegħu kien wieħed li se jagħtilura li jifa l-festi pubbliċi li jaħbtu fi tmiem il-ġimgħa. Bl-MU MN li kienet qabla dwar dan kif ukoll li din iż-żieda tkun waħda gradwali. Madankollu tinsist li l-ġurnata l-IF allokata għal din is-sena għandha tingħata b'mod sħiħ u mhux biss parti minnha. Fl-2005 meta membri tal-MU MN kienu jaħdmu shift ta' 11 siegħa jew aktar f'nhar ta' ħadd li kien jinserta festa pubblika huma kienu jiġu kkumpensati bi 11 siegħa jew aktar skont kemm ikunu ħadmu. Iżda issa l-Gvern ma jrid jallokalhom iżjed minn 9.0 sigħat li tfisser li fuq 4 ijiem jintilfu kważi 8 sigħat għad-danni ta' dawk li jaħdmu shift stwal. L-MU MN informat li d-Direttur Ġenerali fiħdan id-Direttorat li għad taħt l-Uffiċċju tal-Prim Ministru li dan id-diżgwit jingħaqad ma' tilwima industrijali oħra dwar il-ftehim settorjali għall-Infermiera u l-Qwiebel u li matul il-ġimgħa d-dieħla se jitħabbru sensiela ta' direttivi industrijali.